Il-Kummissarju tal-Films Johan Grech qed jibqa' jżomm mistur l-ammont ta' flus li nefaq mit-taxxi tal-poplu fuq dawk li rebħu premju fil-Film Awards u nnefqa fuq id-direttur tal-festival fl-2024. The Shift News żvela li Johan Grech għadu ma tax din l-informazzjoni lill-ġurnalisti. Dan wara li l-ġurnalisti ta' The Shift għamlu Freedom of Information Request sabiex ikollhom f'idejhom lista ta' pagamenti li jingħataw lil dawk li rebħu premju lid-direttur tal-festival bid-dati, l-ammonti u l-persuni li jingħataw il-pagamenti u għalfejn ingħataw dawn il-ħlasijiet. Il-liġi hija ċara li l-Kummissarju kellu jirrispondi fi żmien 20 ġurnata, b'estensjoni ta' 40 ġurnata għal talbiet li huma aktar komplessi. Lura fit-8 ta' April il-Kummissjoni qalet li għandha bżonn estensjoni, iżda minn dakinhar The Shift ma rċevit l-ebda informazzjoni. Għalhekk din is-sitwazzjoni qed tiġi diskritta bħala waħda kontra l-liġi u jidher li din mhux l-ewwel darba li ġirat taħt it-tmexxija ta' Johan Grech. Skont The Shift jidher li dawk li ħadu premju s-sena l-oħra għadhom qed jistennew sabiex jitħallsu. Azzjoni li ġiet deskritta bħala waħda skandaluża. U minkejja din is-sitwazzjoni, din is-sena sar festival ieħor li fih intefqu l-miljuni tal-ewro mit-taxxi tal-poplu. Madana kollu kien żvelat ukoll li t-tender tal-Mediterrane Film Festival ta' din is-sena ingħata wara li kien diġà sar il-festival u kif jiġdu l-provi dan it-tender ingħata fis-7 ta' Lulju tal-2025 meta l-Film Festival sar fl-aħħar ġimgħa ta' Ġunju. Intant is-sit The Shift spjega li jekk pajjiżna jixtieq li verament jagħmel reklam tajjeb lill-industrija tal-films dan għandu jsir b'onestà u b'integrità.